Minn devozzjoni u kultura, tradizzjonijiet antiki li huma assoċjati ma' dan iż-żmien tas-sena. Il-ħadd fil-għaxija f'Ħalaxa u fil-Gargur kienet organizzata l-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira propju f'Ħatt il-Palm. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mal-mara tiegħu Anne-Marie Grech kienu man-nies tal-Gargur isegwu lil parteċipanti kollha f'din il-purċissjoni mill-bandisti sar-reffija u daw kollha li jilbsu l-kostumi tal-personaġġi li huma marbuta mal-ġrajja tal-passjoni. Preżenti fil-Gargur kien hemm numru ta' deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista illi iltaqgħu mal-familji li kienu miġbura għal din l-okkażjoni. Fil-Gargur ukoll Bernard Grech żar anke wirjiet li jiġu organizzati f'din il-lokalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat fost l-oħrajn mis-Sindku tal-Gargur. Intant aktar kmieni matul il-jum tal-Ħadd, Bernard Grech żar l-imqabba u l-rendi fejn kellu l-opportunità jitkellem mal-volontiri li jorganizzaw diversi wirjiet f'dan iż-żmien tas-sena. Fil-rendi Bernard Grech intlaqa kemm fil-każin tas-Soċjetà Mużikali Santa Marija kif ukoll fil-każin tas-Soċjetà Filormonika Lourdes. Dan apparti li żar ukoll wirjiet oħrajn. Fl-imqabba l-kap tal-Partit Nazzjonalista żar il-każin tal-Ġilju u anke il-każin ta' Santa Marija. Dan fil-waqt li żar liż-żgħażagħ li qed jorganizzaw rappreżentazzjoni tal-ġimgħa l-kbira fix-Shelter. Bernard Grech kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello, mid-Deputat Stanley Zammit u mis-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv Stefan Caruana.